L-assistent tal-President tal-Parlament Ewropew l-MP Nazzjonalista Roberta Metsola infex f'attak sfrenat kontra dawk li simpatizzaw mal-istudenti li wettqu protesta fl-Emkast b'reazzjoni għall-aġir ta' Metsola brabta mal-gwerra fil-Vant Nofsani. Tant li anke spiċċa jiddefendi tqabbil tal-azzjonijiet ta' Metsola mal-ġenoċidju li kien ikkonfrontat bih. Jiġdu dan kummenti fuq Facebook taħt l-aħbar ta' Moviment Graffiti il-ġimgħa filgħodu meta waqt żjara fil-kampus tal-Emkast f'Raħal Ġdid Metsola intlaqet minn rabja ta' grupp ta' studenti li akkużawha li responsabbli għal ġenoċidju f'Gaza. Il-kummenti ma taħat ħlif Chris Falzon, l-assistenta Roberta Metsola f'Malta, kif anke jexet il-profil tiegħu fuq Facebook. Taħt l-aħbar ta' Moviment Graffiti Falzon kien wieħed minn ftit li ħareġ onqu għal Metsola tant li akkuża lil min issimpatizza mal-kawża tal-istudenti li qed jipprova iġellet il-Maltin. Quddiem dawn l-attakki minn dak li jaħdem fl-uffiċċju ta' Roberta Metsola kienu bosta l-indirizzaw lil Falzon bħala simpatizzant ta' Metsola għaliex sempliċiment jaħdem għaliha. Falzon ma jaqta' xejn lura u jgħid li huwa kburi. Tantu hekk li f'din id-daddija l-assistent lokali ta' Roberta Metsola meta persuna partikolari akkużatu li jaħdem għal persuna responsabbli ta' ġenoċidju ukoll tedna li huwa kburi minflok innega din l-akkuża serja. Kien f'nofs din id-daddija u tentattivi sfrenati biex jiddefendi lil Metsola quddiem l-għada b'kbir li ħolqot Bazzonita li ħarġu wkoll eruq konservattivi u tal-establishment. Fil-fatt Chris Falzon li anke fuq Facebook jitfa' ritratti ma' ewlenin tal-establishment fosthom Carola Colina u Jason Azzopardi saħaq ukoll li huwa fan kbir tal-Arċisqof Gonzi u dak attwal illum Charles Scicluna. Intant fil-waqt li simpatizzanti bħal Falzon għamlu minn kollox biex jaqbżu għal Roberta Metsola, l-MP Nazzjonalista quddiem din il-protesta rat kif għamlet biex ħarbet mill-Emkast mingħajr ma lanqas wiġbet lil ġurnalisti preżenti. Fil-fatt Roberta Metsola ma reġgħetx ħarġet mid-daħla prinċipali minn fejn daħlet aktar qabel u sabet studenti jipprotestaw kontra tagħha. Hi għamlet dan biex tevita lill-istudenti li protestaw u lill-ġurnalisti li nġabru biex jistaqsuha id-domandi barra l-Emkast. One News il-ġimgħa svela li l-pjan kien li Metsola toħroġ mid-daħla li daħlet minna u anke ddur mal-istudenti. Iżda la darba li rat l-istudenti jipprotestaw kontrija qabdet lift, niżlet minnu u ħarġet dirett mill-parkeġġ taħt l-art, kif evitat lill-istudenti u anke lill-ġurnalisti li kienu fuq barra jistennewha biex jistaqsu l-mistoqsijiet. Fil-fatt sors ta' One News minn ġewwa l-Emkast spjega kif Metsola kellha ppjanat ukoll tiltaqa' mal-istudenti fil-kentin tal-istess kulleġġ ma dan kollu quddiem dan bħeffa li ma bħala dlong ħarġet kwiet bilan li ma tattirax aktar attenzjoni.